Fi żmien 3 snin biss l-eks Ministru Nazzjonalista Giovanna De Bono xtrat żewġ karozzi ġodda tat-tip BMW biex tagħmel użu minnhom bħala l-karozzi uffiċjali tagħha. L-ispiża fuq dawn il-karozzi laħqet il-50,000 €. F'Marzu 2006 l-Gvern xtara l-ewwel BMW 320D ġdida biex Giovanna De Bono tibda tuża bħala l-karozza uffiċjali tagħha. L-ispiża fuq din il-karozza kienet ta' 34,000 €. Għal xi raġuni iżda inqas minn sentejn wara fil-bidu tal-2008 De Bono bdiet tikri karozza wara l-oħra u ma baqgħetx tuża l-BMW. Il-kiri ta' dawn il-karozzi baqa' għaddej s'April 2009. Fuq medda ta' 16-il xahar il-Gvern ħareġ ma' 12,000 € fuq il-kiri ta' karozzi għal Giovanna De Bono. F'April 2009 il-Gvern imbagħad xtara BMW 320D oħra ġdida għal Giovanna De Bono. Biex sar dan ingħatat lura l-BMW mixtrija 3 snin biss qabel iżda magħha l-Gvern kellu joħroġ mal-14,000 € oħra. Biex fi żmien 3 snin il-Gvern ħareġ 60,000 € fuq il-karozzi mixtrija u mikrija ta' Giovanna De Bono.